Fl-imsida, ftit sigħat biss wara li l-Partit Laburista nieda l-pjan tiegħu għall-enerġija, il-mexxej Laburista Joseph Muscat f'laqgħa taħt it-tinda iddikjara li min kien ilu jistaqsi b'kemm, kif u meta se jorħsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma, issa għandu tweġiba ċara. Kemm kien hemm min ilu jistaqsi, imma kemm, kif, meta, u llum għedna kemm, kif u meta. Joseph Muscat qal li jinsab pożittiv li l-pjan għall-qasam tal-enerġija tal-Partit Laburista se jqanqal interess kbir mis-settur privat. Min jiddubita li l-privat ma jidħolx għal biċċa xogħol bħal din ngħidlu li m'għadux jifhem l-ispirtu intraprenditorjali, m'għadux jifhem il-mod ta' kif taħdem l-ekonomija. Aħna nifmuh lis-settur privat. U lis-settur privat kemm Malti kif ukoll barrani qegħdin nagħtuh opportunità ġdida li jinvesti f'pajjiżna. Opportunità li se twassal ukoll għar-roħs fil-kontijiet. Il-pjan tal-enerġija tal-Partit Laburista huwa wkoll immirat biex jerġa' jġib fuq saqajja l-Ena Malta u b'dan il-mod iħares l-impjiegi tal-ħaddiema f'din il-korporazzjoni. Illi ngħidilhom minn hawn il-sħabna l-ħaddiema tal-Ena Malta, l-għażla hija ċara, jew il-pjan tagħna illi permezz tiegħu iwasslu għar-roħs, niftehmu mal-privat u mal-ġob tagħhom mal-Ena Malta bħala ħaddiema tal-Ena Malta jibqa' assigurat, jew inkella ħaddieħor illi jekk jerġa' jingħata il-fiduċja din id-darba kif dar f'dawn il-5 snin għal tad-Dockyard, kif dar għal tal-Air Malta, kif kien dar għal tas-Sea Malta, id-darba li jmiss idur għalihom. Joseph Muscat qal il-fatt li l-pjan tal-Partit Laburista jista' jitwettaq huwa kkonfermat ukoll minn kumpanija ta' esperti internazzjonali, id-DNV Kima. Ħassejna id-dmir illi nġibu esperti internazzjonali biex jawditjawna, biex iħarsu lejn il-pjan tagħna u staqsejnihom il-mistoqsija importanti. Il-kontijiet tad-dawl nistgħu irraħsuhom u t-tweġiba ta' dawn l-esperti indipendenti kienet iva tistgħu traħsu il-kontijiet. Quddiem dan il-pjan, l-għażla tal-poplu issa hija ċara. L-għażla hija ċara. Jew l-status quo, jew li nżamm kollox l-istess u jolew il-kontijiet, jew direzzjoni ġdida biex nitfgħu aktar flus fil-but tan-nies permezz ta' għaqal, permezz ta' ħsieb, permezz tal-innovazzjoni li hemm bżonn ta' teknoloġija li hija diġà ippruvata. Joseph Muscat qal li l-ewwel sigħat tal-kampanja ikkonfermaw id-differenza bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Ħirġa ċara id-differenza. Ħirġa ċara d-differenza. Il-kampanja tagħna mhijiex dwar il-politiċi, il-kampanja tagħna hija dwarkom, dwar in-nies, mhijiex dwar min ħajilħaq jew min ma jilħaqx. Il-kampanja tagħna hija dwar aħna in-nies li rridu naqdukom. Il-qaddejja tagħkom, il-poplu, li l-politiku mhux qiegħed fuq xi pedestal biex in-nies jinżlu għall-kubtejhom qudiemhom. Il-politiku huwa il-qaddej tal-poplu li jara x'għandu jsir l-aħjar għall-familji u għan-negozji Maltin u għawxin. Il-mexxej Laburista qal il-messaġġ tiegħu fil-ġimgħat li ġejjin se jkun wieħed ta' għaqda għaliex Malta hija tagħna lkoll. Minn fommi fl-ebda waħda minn dawn is-60 jum u lanqas wara minnhom ħad isimgħu kelma illi ħad tkun immirata biex tifret lil dal-poplu, iżda kull nifs ħaneqduh biex naqdu lil dan il-poplu.
Your future is